Jien isimni Jeremy Grek, wieħed mill-atturi u d-diretturi ta' din il-produzzjoni li ser nagħmlu bit-titlu ta' The Clothes Snatcher. U ġo din il-produzzjoni nkun qed ninterpreta karattru ferm interessanti li ma tantx jitkellem imma. Ta' wieħed mill-beanies li jqogħdu ġeneral il-villaġġ fejn ir-raħal kollu n-nies li jqogħdu fuq il-bejt. Hemm teatru għall-kbar, hemm teatru għaż-żgħar. Mbagħad hemm teatru għaż-żgħar net. The Clothes Snatcher hija produzzjoni ta' Teatru Manuel u parti minn The Baby Series ta' Toy Toy. Can you help me find my dog? His name? L-ispirazzjoni ta' din il-produzzjoni kienet bażikament kulħadd qed imsakkar id-dar l-unika mod kif inti tista' toħroġ il-barra mid-dar hija billi titla' fuq il-bejt għal min għandu bejt. Allura qattajna ħafna mill-ħin tagħna hemmhekk naraw l-istilel, naraw il-maltemp u minn hemm jisa feġġet l-idea kif konna qegħdin ninxru l-ħwejjeġ kif qegħdin taraw warajna. Din il-produzzjoni bażikament hija mmirata lejn tfal ta' bejn 0 u l-4 snin iżda minħabba li hija wkoll mima ispirata ovvjament mill-kommedji dell'arte u tip ta' teatru bħal dan hija mmirata teknikament għal kulħadd. Meta tagħmel produzzjoni bħal di tiddejjem taħseb li għalkemm hija għat-tfal, ma' tfal ħajġu l-ġenituri u ma' wkoll iridu jieħdu gost, ġinkella mhux se jerġgħu jġibuhom. Għal tfal li huma ħafna iżgħar hemm biċċiet li huma non-verbal bla kliem, hemm il-mimes fejn jirreaġixxu b'wiċċhom u bl-azzjonijiet tagħhom. Hemm ukoll għal tfal naqra kbar il-puppets li jiddiskutu u jkomplu l-istorja bil-kliem. U jkollhom il-problema tagħhom li għandna bżonn ngħinuhom ukoll. Calm down. Il-karattru tiegħi ġo din il-produzzjoni huwa wieħed mill-beanies, daw teknikament m'għandhomx isem fir-raħal iżda jimxu skont il-kulur tal-beanie li huma għandhom. Allura kull karattru jkollu beanie differenti, iżda l-karattru tiegħi sfortunatament tilef il-beanie tiegħu għax sara ilu xi ħadd. Allura iswed jitlef l-identità tiegħu u ma jafx essaċ se jagħmel. Bħala karattru huwa karattru sempliċi, emozjonali ħafna, naqżejra drammatiku u ħobb il-kalzetti ngħidu hekk. Jiena wieħed mill-beanies imma dan sfortunatament ma tantx għandu ħwejjeġ ikkoloriti, għandu l-bażiċi suwed u jixtieq jieħu aktar aċċessorji fuqhom. Allura x'in jara l-ħwejjeġ minn xurin tal-karattru li ieħor imur bil-moħħbi u jibda jaħtaf ħaġa wara l-oħra. Huwa il-Clothes Snatcher li l-play hija msemmija warah. Tidħol naqra t-tema tal-lejra li jibda jara l-kuluri tal-ieħor, ma mbagħad fl-aħħar l-istorja ddur u għandha ending vera ħelu. Il-teatru meta tara kwalunkwe forma ta' arti, sija play, sfin, kant, anka arti viżiva, it-tfal tqanqilhom sens li il-ħajja mhijiex kemm titgħallem ċerta affarijiet l-iskola biex titgħallem għax-xogħol hekk. Hemm ħafna iktar, tiftaħlek moħħok biex taħseb b'modi differenti. Pereżempju f'dal każ inkunu qed inwasslu storja, imma mhux ġarek biss, imma anka għalfej u r-relazzjonijiet bejn il-karattri x'ġara biex wassalhom pereżempju jiġġieldu jew wieħed jgħira l-ieħor. U kif għandek ukoll tiddilja b'ċerta affarijiet, pereżempju fl-aħħar il-ġiex karattri meta jispiċċaw jiltaqgħu. Kif se jiddiljaw b'dilejra jew li xi ħadd seraq xi ħaġa. Allura toħloq ċerta diskussjonijiet, tiftaħ jisek opinjonijiet differenti waqt li qed tgħid storja interessanti. Il-play se tkun il-ġimgħa 26 ta' Mejju filgħodu u s-sibt l-għada 27 ta' Mejju. Ħatkun fl-Studio Theatre tal-Manuel Theatre li jkun fuq net. Għal iktar informazzjoni ifittxu fuq is-sit elettroniku tal-Manuel Theatre biex taraw fuq booking u hekk. Thank you.